wassal lilkom grazzi għal Beauty Wisdom, El Catalan, Michael's Butcher tal-Ħamrun, The Barber Room u Velocity Esports Racing. Antonella Balatinkom merħba 69 episodju mis-sensiela botta u risposta fejn il-lejla ser ikollna programm ieħor minn Sbajta, programm kif se nitkellmu fuq is-sitwazzjoni attwali tal-kampjonat dinji tal-Formula 1. Imma qabel xejn ukoll nagħti l-ewwel merħba lill-mistieden residenti meta jkollna dawn it-tip ta' programmi qed nirreferi għal Andrew Zarp. Andrew, insellimlek. Insellimlek, skużani? Insellimlek, Andrew. Insellimlek, Antonello. U kol għanna panel buċuħ familjari mad-dinja tal-Formula 1, għanajdu għek lokali. Għanna qabel xejn il-sewwiq tal-Clean Climb u ġurnalist Joe Anastasi, għanna l-Jordi Brinkat, partitarju tal-Aston Martin, u għanna u kol l-Mario Azzopardi li huwa ko-amministratur tal-forum fuq il-medja soċjali dilettanti Maltin tal-Formula 1. Nfakkarkom kollha din xandira diretta kull min jixtieq forsi jgħid tiegħu fuq dak kollu qegħdin niddiskutu fejn tidħol it-temi li ser ikollna illejla, imma qabel xejn. It-temi inħallu fidejn l-announcer tagħna Lorjana Brinkat biex tgħidilna eżattament illejla fuq is-ser nitkellmu. Fil-programm tal-lejla aħna ser niddiskutu kampjonat miftuħ aktar minn qatt qabel, il-kontroversja tal-Papaya Orders. Adrian Newey jagħmel l-għażla tiegħu. Nipprevedu tlielaq li ġejjin ta' Azerbajġan u Singapore. Mela, kif rajna diversi temi li se niddiskutu l-lejla u qabel ma nibdew nagħtu wkoll ħarsa lejn il-klassifiċi tas-sewwieqa u tal-kostrutturi biex ukoll nkunu nistgħu niftħu d-dibattitu għal-lejla. Mela, klassifika tas-sewwieqa fit mill-Grand Prix tal-Italja li kienet l-aħħar telliqa li kellna. Max Verstappen 303, Lando Norris 240, Charles Leclerc 217, Oscar Piastri 197, Carlos Sainz 184, Sir Lewis Hamilton 164, Sergio Perez 143, George Russell 128, u mbagħad għandna lil Alonso 50, Stroll 24, Tsunoda, Hülkenberg, Ricciardo, Magnussen, Gasly u jalqu 3 sewwieqa b'6 punti kull wieħed. Fil-waqt illi fejn jidħol il-kampjonat tal-kostrutturi, is-sitwazzjoni qed tara Red Bull b'446, McLaren 438, Ferrari 407, Mercedes 292, Aston Martin 74, Vicar b'34, Haas, Alpine u Williams jalqu il-klassifika. Andrew, nibda bik ovvjament bħala mistieden residenti biex tintroduċi naqra l-ewwel tema li għandna, kampjonat miftuħ aktar minn qatt qabel ma mbagħad inħodu naqra kummenti wkoll mingħand il-mistednin li għandna llejla. Sewa. Mela, fuq il-kampjonat, mela issa wasalna qed noqorbu lejn it-tmiem tista' tgħid fadlilna 8 tliela, il-Formula 1 jerġa' jirritorna nhar il-ħadd li ġej, telliqa ġewwa l-Azerbajġan, ġewwa l-Baku, u mbagħad għandna telliqa l-ħadd ta' wara nerġgħu Singapore. Il-kampjonat beda tista' tgħid Red Bull bdew bħala tim tista' tgħid dominanti fil-bidu l-ewwel ħadu mingħajja tlieta mill-ewwel 4 tliela għax għadzi 4 mill-ewwel 5 biex inkun eżatt fejn ħadhom kollha Max Verstappen u waħda minnhom kellu problema ħabba l-brakes u spiċċa barra minnha. U deru li kellhom vantaġġ għomdu ħafna. Iżda minn ma jagħmilhaw is-sitwazzjoni nbidlet ħafna. Ġewwa Miami ftit xorti tajba wkoll biex inkunu għedna kollox, Lando Norris ħallew ir-rebħa tiegħu
U l-McLaren ħadu l-ewwel rebħa tagħhom minn lura għal-2021. U mbagħad kellna kompetizzjoni qawwija. Xi daqqiet rebħu l-Ferrari, rebħu tnej oħra, rebħu ġewwa Monte Carlo u ġo Monza l-ġimgħa li għaddiet. Mercedes rebħu tliet tliela, McLaren rebħu tnejn oħra, waqt li Verstappen kull ma rnexxielu jirbaħ tlieta. F'daqqa waħda, distak fil-kampjonat tal-kostrutturi kif semmejt tajjeb inti Antonello huwa vera negliġibbli f'dan l-istadju, naħseb laqas hemm 10 punti. 8 tantu hekk kif qed tgħidli inti. U jiena u hemm ukoll jiena naħseb battalja l-kampjonat tas-sewwieqa. Ejja ngħidu l-battalja hemmhekk għadha mhix magħluqa fil-fema tiegħi. Issa naraw x'se jiżvolġi fl-aħħar tmien titliela. Mela, l-ewwel tema li bija seħ niftħu diskussjoni, ħalli nibda bik. Go. Minn dak li qed naraw s'issa, l-ewwel qed insellimlek u merħba lura fil-programmi tagħna. Ir-Red Bull. Taħseb li tilfu l-kontroll tas-sitwazzjoni? X'in taħseb li qed jiġri? Trid tixgħel il-mikrofon, ġo. Kemm tixgħal il-mikrofonu? Aħjarek? Mela, għal id-dilettanti kollha li għandhom moħħhom f'rashom se jkunu jafu illi dil biċċa xogħol id-decline tar-Red Bull bdiet assolutament minn kif annuċċja Adrian Newey li mhux se jkompli. Dritt. Oqgħodu osservaw, ċekkjaw daqsxejn u waraw ir-riżultati. Kif Adrian Newey tilef l-interess qisu u jidher ċar li tilef l-interess, sewwa, ma baqax development tal-karozza, l-oħrajn baqgħu jiżviluppaw. Ma marrix lura effettivament, oħrajn marru l-qudiem. M'hemmx tara, il-McLaren marru l-qudiem ħafna. Il-Mercedes marru l-qudiem ukoll u anke l-Ferrari marru l-qudiem. Illum ġurnata Red Bull jidher ċar kemm kien importanti għalihom Newey, kemm hu fortunat it-tim li se jkollu lil Newey miegħu mis-sena d-dieħla. Jekk dejjem għax s'issa għadna diċeriji biss, jekk dejjem Newey ma jiddeċidix jirtira kompletament għax hemm xnija li se jirtira wkoll. Imma kif huma dal-ħafna sajts jivvintaw biex ikun hemm id-diskussjonijiet spjeċi u xejn iżjed, però jiena personalment ġifieri inħoss li il-Red Bull u dan tidher anke mill-lap times, ir-Red Bull bqgħu fejn kienu, ma komplewx jirranġaw. Il-McLaren irranġaw ħafna u kien jidher anke mill-bidu tal-istaġun il-McLaren bil-mod ġejja sewwa. Il-Ferrari il-problemi tagħhom iżjed huma fil-pits fl-istrateġija milli mill-karozza kif nara jien, u l-Mercedes daqqiva u daqqale ukoll kontru l-burdati. Mela, għajna diversi argumenti li wkoll ser nidħlu iżjed dettal tagħhom fit-tin u fit-tielet parti tal-programm. Mario, ħandur għalik. Fejn, mela, is-sitwazzjoni ħansejħilha hekk jiena. Is-sitwazzjoni Red Bull, inti minn ħatijak kif qed tara? Taħseb illi intilef il-kontroll tas-sitwazzjoni, ejja ma ninsewx illi allegatament it-tim ta' Christian Horner għandu update ieħor ġej għal Grand Prix tal-Amerika f'Austin. Ukoll. Situazzjoni, ma bdiet bid-driver menu ġej li s-sibdu jitfukaw li fuq Verstappen u Perez u ma bidix jaqbad il-karozza. Għat il-ħazina kienem jinta tara driver jgħet l-ewwel. U l-driver li juħol jgħet ma l-ewwel għan jgħidu għek. Pero b'da l-ħad bħalma naqbel ma ġew huwa meta Christian Horner
għamel għalli ħajitlaq minn ma' Red Bull kien hemm dik id-decline u qed narawha evidenti decline ġifieri. Però għattara t-titrijiet u għana tgħid dik erba' karozzi ġifieri erba' Ferrari, Mercedes, McLaren u Red Bull jistrew il-14 u il-vantaġġ li għandu Red Bull jifhem għamlu Ferrari, Red Bull, Ferrari u l-oħrajn u l-Red Bull minħabba il-20 Jina infatti forsi kien hemm xatt li jiftakar dak il-video li kont ħriġt ftit momenti wara li Red Bull kienu ħabbru illi Adrian Newey ser iħalli l-tim tal-Red Bull. Istimilu kont sospettajt illi dan jaf ikun iċ-ċans għal McLaren u għal Ferrari Jordi. Insallimlek, merħba lura wkoll għall-programmi tagħna. Ir-rinaxximent possibbli tal-Ferrari. Jiena nemmen illi għatajn il-kampjonat tal-kostrutturi għandna telliqa bejn tlieta bħalissa. Ma nafx hekk qabilx miegħi. Mela, nsemminkom l-għonet li ngrazzjak l-opportunità li rġajt tajtni sabiex naqgħod miegħek fil-programm. Jiena naħseb il-battalja għall-kampjonat tal-kostrutturi hija miftuħa f'opinjoni tiegħi bej primarjament żewġ timijiet ir-Red Bull u l-McLaren. Il-Mercedes u l-Ferrari mhux qed narahom daqshekk konsistenti li kapaċi jisfidaw għall-kampjonat tal-kostrutturi. Il-McLaren huma iktar bħalissa naħseb bħala konsistenza huma il-McLaren. Il-Red Bull huma tim li bħalissa ormai qed isuqu b'xufier wieħed kif dejjem ngħidu, tipo Perez isu kemm li ġeddet il-kuntratt naqas għamlu motivazzjoni li kellu. Il-Ferrari u l-Mercedes nemmen li kultant tiġihom tilqa tajba f'opinjoni tiegħu tnejn li hekk qed narahom se konsistenti bħal huma il-McLaren u r-Red Bull. Ir-Red Bull ovvjament nirriferi għal Verstappen. Naħseb jien f'opinjoni tiegħi ġdida hija bejn tnejn għall-kampjonat tal-kostrutturi. Verament li qed tajt inti imma nerġgħu nħarsu l-klassifika tal-kostrutturi u hawnhekk se ndaħħal naqra lil Ġo fil-biċċa tax-xogħol. Ifhimni. 39 punt kull mem bejn il-Ferrari u l-Red Bull u daw kwieti qed inaqru wkoll mill-vantaġġ li kellhom il-McLaren apparti illi mit-tmien tiġriet li għad fadal żgur li se jkunu xi tiġrija jew tnejn illi Leclerc u Sainz ser jippruvaw inaqru volderi jiena personali ma tħoss li għandna narmu lil Le biex tarmi, huma t-tarobat kif naħseb jiena il-konsistenza tat-tim. Kemm hu kapaċi dejjem jisfida għar-re. konsistenti le Jordi, però qed narawhom dejjem hemm. Dejjem japprofittaw mill-iżbalji Mill-iżbalji ta' ħaddieħor. tat-timijiet, Fis-Spa ħadu podju wara li ġarab il-Mercedes. Monza rebħu wara l-pudina strateġika li għamlu l-McLaren. Ġew ħandaħlu Imma dejjem qegħdin jirbħu għaskapju ta' ħaddieħor. Eżatt. Naħseb però Antonello li l-Ferrari iridu jiggwadanjaw ammont sew ta' punti regolari fuq McLaren. Jekk McLaren dejjem ħajiksbu almenu podju wieħed, jekk mhux tnejn, diġà tiġi diffiċli ħafna l-Ferrari biex jiggwadanjaw punti fuq bażi regolari, ġifieri jirbħu telliqa jew tnejn, waħedha ma nafx kemm ħatkun biżżejjed jiena. Bl-inkonsistenza naħseb tal-kampjonat 3 jew 3 rebħu. Le, dak tliet lila. ta' Red Bull kulħadd rebaħ tlieta mbagħad bejn McLaren, Ferrari, Mercedes naturalment. Da ma ninsew, anzi qabel xejn, ġew ħa nisma' tiegħek. U ma nafx ukoll ma xejn tiegħu fuq għad il-biċċa tax-xogħol. L-ewwel qed naħu pjaċir illi fil-fatt kulħadd qed jaqbel fuq dil-biċċa xogħol
illi bażikament sar progress mit-teams l-oħrajn u l-problema tal-Red Bull bdiet b'Newey. Jidher li kollha qed naqblu kważi fuq dik sewwa. Il-Constructors Championship bażikament ir-Red Bull qegħdin fuq seq waħda u ilhom fuq seq waħda sentejn. Għaliex qed ngħid hekk? Bażikament ir-Red Bull il-Constructors Championship wieħed biss qed jiġbruhom il-punti l-ħin kollu, ma qed jiġbor assolutament xejn. Ġifieri ibsa immensa għalihom sewwa, issa meta il-fatt li kienu tant quddiem Verstappen kważi jindika għalhekk biss kemm veru huwa tajjeb sewwa, però ma jistgħux ikomplu hekk, u jekk se jkomplu hekk, se jitilfu għax issa il-McLaren għandhom iż-żewġ drivers tajbin immens u ugwali ħafna wkoll. Sewwa, il-Mercedes ukoll l-istess ħaġa, Ferrari wkoll bħal drivers ugwali fil-fatt teams l-oħra tħares lej ir-riżultati bażikament. Neħħu ir-retirement, għax ir-retirement mikrob ta' driver. Sewwa, retirement meta kellu engine failure bniedem jew ta' Russell għax skwalifikaw u dik il-biċċa xogħol tal-1 kilo jew kien kellu weight. Sewwa, dawk ma tistax toħodhom bħala performance ta' driver, però jekk intu tieħu r-riżultati ta' performances ta' drivers, let-teams neħħi Red Bull ġifieri, let-teams għandhom gwaljanza kbira ħafna bejn drivers fejn jidħlu punti għadhom fil-fatt saru. Sewwa, issa kif għadna, Red Bull għandu driver wieħed illi qed jagħmel ix-xogħol kollu. Sewwa, ġifieri jiena ngħidlek li l-Grand Prix li ġejja il-McLaren tkun fuq quddiem fil-Constructors Championship. Issa jistgħu jirbħuh ukoll il-Ferrari daqsxejn jibsa. Għaliex għax m'għandhomx il-konsistenza li għandhom il-McLaren. Sewwa, il-Ferrari u l-Mercedes għalija dis-sena m'għandhomx dik il-konsistenza. Drivers tajbin għandhom kemm trid kollha kemm huma, però il-McLaren għandhom konsistenza ta' barra minn hawn bħalissa. Il-livellu fermo. U Antonello, inti semmejt għax vera ġi skwalifikat George Russell ġewwa Belġium u Ferrari għadu podium, imma fil-verità ma gwadanjaw xejn fuq il-McLaren dikinhar bil-flim sens. Kulħadd tela pożizzjoni grazzi għall-iskwalifika ta' Russell, imma Leclerc tela mit-tielet tat-tieni żied 3 punti. Piastri mit-tielet tat-tieni żied 3 punti. Leclerc mir-raba' tielet 3 punti wkoll. Lando Norris mis-6 post tela l-5 post, ġiex punti, u Sainz fis-7 post ta' 6 post tela ġiex punti. Ġifieri fil-verità ma għamlitx wisq differenza f'dak l-aspett. Ir-realtà hi li taqta' Monza qed imbagħti biex not tidrabi minn wara Monte Carlo fejn Ferrari skurjaw iktar punti minn McLaren fil-kampjonat tal-kostrutturi. Ħadd inbidel ix-xena minix konvint li ħadd inbidel regolarment biżżejjed biex jieħdu l-kampjonat tal-kostrutturi l-Ferrari. Le, mhux bil-McLaren kif huma, bil-McLaren kif huma l-konsistenza li għandhom il-McLaren u l-fatt li ż-żewġ drivers tagħhom huma prejt assolutament. Allura il-McLaren jiena qed il-McLaren se jirpu l-Constructors Championship. Il-Drivers Championship il-Drivers Championship. Sorry. Verstappen bil-limitazzjonijiet ma tantx tista' tgħid kien hemm fejn ma ħax il-punti li għalih kienu hemm għax pereżempju Monza vera kienu orrur ir-Red Bull ma jistax induru mal-lewża. Ġabar is-6 post però bid-difetti kollha. Ġo Zandvoort McLaren kellhom the upper hand. Verstappen xorta ħadd tieni minna. Ġo Belġium biċċajt spiċċa quddiem Norris imma xorta ħarraba hemm qiegħed. Jiġifieri l-unika telli qal ngħid li għal Verstappen dis-sena vera ma massimizzax il-punti. Hemm Awstrija wkoll ma dik hawn warraba mal-ġenb għall-mument. Kienet l-Ungerija fejn hemmhekk Verstappen kellu tellieqa naqra diżappuntanti.
Jiena fuq il-McLaren Qed nitkellmu naqblu. aktar fid-dettall fit-tieni parti tal-programm, però ma naħsibx li huwa xi sigriet tan-NASA jekk ngħid illi ninsab konfidenti illi ħanejdu hekk wara 26 sena titlu jista' jaqbad it-triq tal-MTC. Ħan iddevja naqra żejra mid-diskussjoni. Naf li Joe huwa parti isegwi ħafna lit-tim tal-Williams. Qabel ma nkomplu fid-diskussjoni. Nimmaġina li tinsab kuntent bl-għażla tas-sewwieq għas-sena d-dieħla Jows. Iva ta' Iva. Jena Albon għalija dejjem ikkonsideratu ta' driver tajjeb immens fil-Albon. Fil-fatt kieku spiċċa fil-Red Bull, probabbilment kien l-uniku wieħed li forsi, mhux l-uniku wieħed ta' insomma, imma kien wieħed milli kien jagħmel performances ħafna aħjar minn ta' Perez. Però Iva, l-Albon għandi ħafna fiduċja fih. Issa naraw, nisperaw li s-sena diħla jena l-Williams ilu ħafna it-tim favorit tiegħi, mhux se noqgħod nistaħba wara subajja. U ħaġa sabiħa kieku jarġgħu jinġabru ftit tal-inqas. Sewa wisq, mela, l-aħħar ftit minuti qabel ma mmorru għal tmiem l-ewwel parti, Andrew, disa jkolli nibda bik bil-fors, għax issa se nitkellmu fuq it-tim favorit tiegħek. Il-Mercedes, u mbagħad tisma' l-kumment ta' Mario wkoll, però. Fuqha. Mela, Drew, kemm taħseb li il-Mercedes tistgħu tgħidu tagħkom f'dawn it-tmien tiġrijiet? Ma nafx, sinċerament, il-kampjonat tal-kostrutturi m'hemmx ċans, realistikament. Il-distakku għaw kbir. It-tim beda ħażin fil-bidu tal-istaġun u baqa' lura wisq. Biss naħseb jiena wieħed ikolli ngħid li ħadu ġiex rebħiet mhux ħanajt tlieta għax waħda minnhom intirtet naqra biex ngħid kollox, ħaduhom bil-mertu. Kif isu qal ġew qabel, però hemm ħafna inkonsistenza. Qed immorru minn teliqa għall-oħra. U qisek ma tafx x'qed tistenna. Jordi qal jirpu waħda u mbagħad tnejn. Insomma, jew nibdew Friday tajjeb, is-Sibt ma tkun imkien. Viċi versa, m'hemmx dak il-feeling ta' flow anke f'weekend stess li tajt tlaqt minn punt u ftit imxejt il-qudiem. Hemm wisq inkonsistenza. Ma naħsibx li mhumiex kapaċi jirbħu tellieqa jew tnejn. Jaf tista' tgħid ikollhom sejn dirett, però biha dik tirbaħ tellieqa xorta qed tgħid tiegħek b'mod indirett, imma realistikament mhux se jirbħu l-kampjonat tal-kostrutturi, biss xorta naħseb ikolli ngħid li dis-sena rajna titjib mhux ħażin mis-sena l-oħra, għax is-sena l-oħra qatt ma deru ħajjirbħu tellieqa, sinċerament il-Mercedes vera il-karozza vera ma kienet imkien. Il-verità naħseb vera qegħdin it-tielet jew raba' l-aqwa tim bħalissa dvarja naqra trakka. Però id-distak mhuwiex enormi bħalma kien da żmien sen ilu. Veru li Red Bull kienu naqra klassi għalihom ukoll, imma xorta. Imma realistikament l-inkonsistenza hemm għadha u naħseb ħadd iswihom ħafna jiena. Jien xorta ma noħodix bi kbira ma jirbux tellieq oħra dan l-istaġun. Bl-istess mod li ma noħodix bi kbira jirbu xi waħda jew tnejn. Jiena ġenerali però ħansemmi din u nara right trend ġenerali li ħafna mill-updates kien hemm ħafna kienu erratic, mhux mill-Mercedes għax jista' jagħmel biss, imma anke timijiet oħra jiġu b'upgrade package isu ma jaħdimx tajjeb u jagħmlu 2-3 races ma jmexxux, ma jkunu kien. Tim ieħor inkonsistenti semmejnihom il-Ferrari. Bdew mhux ħażin, bdew ishom clearly
a second place best team. Vera li l-McLaren qabdu ħafna mbagħad, imma mbagħad għamlu update ġo Imola. U jithom intilfu, tajt li vera rebħu Monte Carlo, ma rajtom isom intilfu jien. Jien naħseb Mercedes u Ferrari, more or less kif qal Jordi u anke Joe, hemm wisq inconsistency. McLaren narhom dejjem hemm xi ħadd wieħed mis-sewwieqa podju u ieħor realistikament mal-ewwel ħamsa. Red Bull sa punt konsistenti, forsi mhux totalment fit-tajjeb, imma naraw il-konsistenza. Verstappen dejjem isu jġib ir-riżultat li tippretendi mill-karozza dikinhar. U mbagħad Perez isu jiġbor il-frag. Dejjem. Imma Mercedes u Ferrari naħseb hemm wisq inconsistency. Ma jo. Jiena adesso la cosa hija il-McLaren. Sejda wara Perez il-McLaren. Kif palestra għandna semmejt l-ewwel il-McLaren hija l-top li huma jistgħu jgħidu punti mhux jilfu nara ħajjena. Red Bull sewweq wieħed ma għandek il-Ferrari il-konsistenti magħhom flimkien ma' Mercedes. Jiena mal-Mercedes jilfu, però jilfu jekk il-Red Bull u l-McLaren ikunu ħbiera. Kif rebħu punta għall-istrateġija tal-McLaren kienet ħażina. Għalhekk rebħu kieku il-McLaren anticipaw l-affarijiet li kienu qed jagħmlu Ferrari jew kienu ħajamlu taw qed tikbar mill-kien għawenti u l-Ferrari kollu lejna fermu u għattu għal-għaddu daw funzjonu taw l-affarijiet. Ġi funzjonu qudiem il-weekend kif jiġri kollu nemmel iktar għal-McLaren u Red Bull tkun li jaħtu wieħed għalma naqbel qalu naqbli. Kitilfu għandhom il-punti mistejtu. Il-McLaren kitilfu il-punti tawieqa u il-punti il-kostruturi għammin jina kubel nħalif McLaren kullum għal. Ġiri għamu straordinarja il-karottarura ma nemmel taħamlu. Il-Red Bull tawieq wieħed il-kostruturi u il-kostruturi laqti nemmel ġrir oħra ħajkun ta' driver li ħajkun ħazin il-championship ġibiri għala Mercedes ġibiri biex għalu daw il-sold driver għalu sold driver jamlu sbagli jamlu kunu qabli Ferrari kif-bodi trid. Kif konsistenti kif Ferrari ma bejn Red Bull u Mercedes. Mela ġew qabel ma nagħlqu naf li meta studenttek għall-programm tgħaddu wkoll xi kemmtej fuq Sir Lewis Hamilton. X'jista' jagħmel f'dan l-aħħar minn tiġrijiet? Jena, s-sena f'dawn it-tiġrijiet dis-sena, fimni nafu fejn il-Mercedes qed nqablu kollha li bażikament il-1 u 2 s'issa huma għadhom bħala punti ġifieri dejjem qed nitkellem fuq il-performance. Għadhom ir-Red Bull u l-McLaren. Bil-McLaren ħafna iżjed soda u for labuha bejniethom bħalma qal Antonello bħalma qalu kollha jilagħbuha bejniethom il-Mercedes u l-Ferrari. Kif diġà għalija iż-żewġ drivers bħalissa performance tagħhom Russell mhuwiex konsistenti daqs Hamilton, però meta toħroġ waħda tajba jiġri daqs ħadd ieħor. Sewwa, il-Ferrari għandhom żewġ drivers li huma paragunati tajjeb ħafna kemm huma. Mhux se nidħol fil-kwestjoni tal-familja għax għandi l-opinjoni tiegħi fuq li jiena ngħid għalija imisshom żammew, imma insomma. Issa naraw daqsxejn ġej is-sena d-dieħla. Ħafna ġew mela grazzi ta' dan l-intervent mela se mmorru għal waqfa qasira ta' reklami. Tibqgħu magħna għaliex wara dawn il-3 minuti ta' reklami li għandna se nibdew naqra bil-kontroversji. Vuol direk speċjalment hawn xi supporter tal-McLaren qed isegwu l-programm illejla. Issa l-waqt li nitkellmu kif ukoll ngħaddu minn din l-waqfa qasira ta' reklami.
Għaldaqstant, ibqgħu magħna għaliex dalwaqt se nkunu magħkom. Beauty Wisdom tal-Fgura għall-aħjar prodotti u servizzi ta' sbuħija. Żuru wkoll Nails by Xarawna fl-istess stabbiliment għall-aħjar servizz ta' trattament ta' dwiefer. Wasal eluq żmien ommok, missierek, jew xi ħadd minn tal-familja, għandek xi okkażjoni jew xi attività mal-ħbieb u trid issib restorant tajjeb b'ikel ġenwin u prezzijiet qalbu ta' kulħadd? Post wieħed għandek issib El-Katalan tax-Xajra fejn issib għażla vasta ta' pizza, pasta, grills u għaġin f'atmosfera b'element familjari. Għal bookings ċempel fuq 21 800 997 jew żur is-sit tagħna għal iżjed informazzjoni. El-Katalan, ir-ristorant għalik. Ant Michael's Butcher tal-Ħamrun issibu l-laħam tal-aqwa kwalità bi prezzijiet raġonevoli. Nippreparaw ukoll homemade għal barbecues, festini u ikliet bħal burgers, braġoli, kebabs, laħam mimli, diversi kwalitajiet ta' salsett u ħafna aktar. Ikollna wkoll fnik ta' Malta friski u laħam ta' żiemel. Żuru l-ħanut tagħna li jinsab f'Misraħ is-7 ta' Ġunju 1919 fil-Ħamrun fejn kien hemm qabel il-ħanut tal-Women 2000 u taraw bajnejkom li hemm ħadd aqwa minn Michael's Butcher tal-Ħamrun. Għal iżjed informazzjoni żuru l-paġna tagħna ta' Facebook fuq Michael's Butcher il-Ħamrun jew ċemplu 2124 8651 jew 7904 7220. Mela, merħba lura għat-tieni parti ta' dan il-programm fej l-iktar foka li ħajkonna huwa fuq it-tim li kif nafu tajjeb l-editur tagħna Antonello Abela iħobb li huwa l-McLaren. Biex nagħtu ftit ndur u speċjalment fuq il-kwestjoni ta' ordnijiet mill-naħa tat-tim. Mela, ħanduru lura nagħtu ħarsa lura ftit għat-teliqa li kellna ġewwa Monza li għadha kemm għaddiet. Mela, tajjeb ngħidu McLaren spiċċaw l-ewwel u t-tieni fil-qualifying, ġifieri Lando Norris għal pole position u Piastri beda mit-tieni post. Mela, telqu nhar il-ħadd, anzi Lando Norris tista' tgħid ma telaqx ħażin, l-istess Piastri tnejn żammew l-ewwel u t-tieni post. Iżda huma diħlin fit-tielet kantuniera Piastri għamel qabża fuq Lando Norris. Għaw min jgħidlek kienet aggressiva żejjed, għaw min kienet jgħidlek kienet pretty clean move, imma ħan warbu dik l-argument mal-ġemp għal 9 sekonda. Insomma, Piastri mar fil-vantaġġ, ħal ewwel post, waqt li Lando Norris, grazzi għall-overtake li għamel Piastri, anzi mhux talli tilef il-pożizzjoni lil Piastri, iżda anke lil Charles Leclerc.
u spiċċat tielet. Insomma, għaddew id-dawriet wasalna l-ewwel pit stops. Skużani, Lando Norris daħal l-ewwel, għemet minn tal-ewwel net li daħal sa fejn fin, post l-ewwel 5, daħal ħareġ dawra wara daħal Leclerc u daħal warajh. Eventualment, insomma, l-oħrajn daħlu u l-McLaren ġew f'punt fejn kienu l-ewwel u t-tieni fit-telieqa, Piastri kien baqa' l-ewwel, Lando Norris baqa' t-tieni. Issa hawnhekk Lando Norris qisu beda jitlob biex iħalluh almenu jiġġieled għall-ewwel post. U insomma ħarġet il-kelma mit-team radio ngħidula papaya rules biex ngħidlek. X'inhuma huma biss verament jafu, imma naħseb wieħed jifhem li huma ċertu kodiċi ta' kif bejn wieħed u ieħor itelqu bejniethom bla ma jkollhom ħabtiet u ħaġa oħra. Insomma qalulu kien hemm ħafna tlabli fuq ir-radio għalli gerfix ma kienx ċara l-istruzzjoni. Anyway, mbagħad iż-żewġ sewwieqa daħlu għat-tieni pit stop tagħhom, Leclerc baqa' barra u dar rebaħ. Insomma, Piastri spiċċat tieni Norris it-tielet. Ħafna nies jaħsbu li għat-tieni darba għalija, għax hemm darba oħra fejn ħafna nies ħasbuha, McLaren għamlu żball billi ma mponewx għalmenu team orders iktar ferm, naqra differenti, insomma. Allura issa biex nelaboraw ftit fuq dil-kwestjoni intajt ftit outline, ħanistiden lill-editur jagħmel isu 5 minuti jgħid tiegħu fuq din is-sitwazzjoni. U ngħaddi l-pjattaforma lilek, Antonello. Ara, jiena voltieri min jisma il-videos toħroġ wara kull tellieqa jagħmel eżatt x'jien ngħid. Jiena għalissa naqbel ma kif it-tim qiegħed jimxi, li qiegħed iħalli ż-żewġ sewwieqa isuqu emment li jkunu korretti. Jiena personali u għaw se nerġa' nitfa' il-klassifika tas-sewwieqa fl-isfond ħalli wkoll ikolkom naqra idea ta' l-argument illi qed nipprova npoġġi jiena. Għalkemm id-distakk bejn Norris u Verstappen niżel, ma nemminx illi għandhom jintużaw team orders favur Lando għalissa. U se ngħid għalfejn. Għaliex jien sissa għadni ma rajtx biżżejjed biex Lando verament ikun jista' jidħol fil-ġlieda għall-kampjonat tas-sewwieqa. Jekk naraw l-affarijiet fil-klassifika tal-kostrutturi mbagħad fejn id-distakk huwa ta' 8 punti. Hemm iva. Hemm diġà ta' ċara illi jiena konfidenti mill-fatt in il-McLaren se nistgħu nirbħu l-kampjon tal-kostrutturi. Imma fil-fema tiegħi wkoll għandna żewġ sewwieqa validi illi għalissa porta nibqa' nsostni akkontlarju ta' ħafna nies, inklużi ġurnalisti prominenti bħal Will Buxton ta' Formula1.com illi għandna nħallu lis-sewwieqa ittelqu. Issa nerġa' ntenni jekk niġu għal Grand Prix ta' Las Vegas li kun għatfadal 3 tiġrijiet u waħda smint. U d-distak jinżel għal madwar 20 punt u batem iwa wieħed ikollna, ħalli ngħidha bil-Malti, iva, immorru anki għat-titlu tas-sewwieqa. Jew jekk Verstappen jagħmel xi DNF, imma issa Paul Norris huwa li l-ewwel nett ma jibqax jagħmel it-tluq ħażin li qed jagħmel tellieqa wara tellieqa wara tellieqa. Ma jinħasax għax jara l-sieħbu warajh, jew jaqbżu kif qabżu għalkemm kienet manuvra għal limit ta' regolament, jiena ħabbin ħsibtu laqtu Oscar Lando. Jiġifieri, x'Orlando huwa li jipprova jirbaħ it-tliela u jkompli naqas id-distakk. Billi jibqa' jġib il-pole positions, jibqa' jirbaħ it-tliela u jibqa' jitlaq tajjeb biex iżomm l-ewwel post wara l-ewwel kantuniera. Biss jien iva,
Jekk it-tim tal-McLaren l-ewwel objettiv tiegħu bħalissa huwa l-kampjonat tal-kostrutturi, iva naqbel mat-tim u naqbel mal-mod kif Zac Brown u Andrea Stella qed jimxu. Ovvjament, Oscar huwa sewwieq validu u nemmen li għall-futur flimkien ma' Lando Norris jista' jiġġieled għall-kampjonat. Issa jien l-opinjoni tiegħi hija ejja nħalluhom ħajkomplu jitelqu, Lando xogħolok huwa illi titlaq tajjeb, tissolvi l-problema li għandek fit-tluq u mal-pole positions jibdew ġejjin ir-rebħet ukoll. Biss għalissa iva l-ewwel priorità tibqa' għall-inqas għalija bħal Antonello parti tal-McLaren il-kampjonat tal-kostrutturi. Ilna ma neħduh 26 sena, qed b'ċans tajjeb li neħduh dis-sena u hemm bżonn nintokku ruħna hemm biex l-ewwel neħdu lilu, mbagħad hekk nkunu għadna biċ-ċans għalfejn ma mmorrux għat-titlu tas-sewwieqa. Nistiden il-panel ħalli tirribatti naqra l-argument tiegħi. Tibda Mela, Antonello, grazzi tal-intervent tiegħek. Ħana din naqra lil Joe biex forsi jagħmel l-argument tiegħu. Joe, ngħaddi l-pjattaforma lilek. Tinsix tixgħal il-mikrofon, please. Għax min tix tinsema. Fidda kif reġgħet tefa'. All right, issa tajjeb. Mela, kulħadd jaf li jiena kontra li tipprova tislowja driver ikun min ikun. Issa, drivers kollha kemm huma biex waslu fil-Formula 1 kollha għandhom ċerta determinazzjoni huma il-single x'jgħidulu tagħhom huwa li jirbħu il-World Championship. Jekk ma jirbħuhx jagħmel fuq minn bħalissa qed naraw il-Piastri u Norris li qegħdin it-tieni u r-raba' u x'hekk fil-kampjonat minn għalija bħalissa Leclerc fin-nofs. U x'hekk qegħdin. Iva. Eżatt. Sewwa. Issa, Piastri għadu biċ-ċans li jispiċċa t-tieni fil-kampjonat. U għall-Piastri bħala driver żgħir, bħala driver ta' ċerta determinazzjoni, dik hija importanti iżjed. Tarġa' iżjed minnha importanti li inti tgħaddi t-teammate tiegħek. Għaliex qed ngħid hekk. Ma nafx minnkom jiftakar il-Dennis Jenkinson, Jenks kien il-lum tiegħu. Jenks kien wieħed mill-motorsport journalists għalija għadu l-aqwa sal-lum. Sewwa. Jenks dejjem qal waħda, your biggest opponent is your teammate. Sewwa. U dinha ħaġa naturali, u dinha rajniha ħafna drabi, rajniha bejn Senna u Prost, rajniha bejn ħafna drivers kbar illi irridu jgħaddu at all costs lit-teammate tagħhom. Ikun għall post u jkun għas-6 posti u s-7 post, xorta driver irid dejjem jekk jista' jkun ikun quddiem it-teammate tiegħu. Jiġifieri jien lill-Piastri ma nistax intih tort f'dil biċċa xogħol bħalissa. Issa Antonello jekk kif għadt int jekk naslu għal fadal żewġ events u driver tal-McLaren għandu ċans u minnu minnhom, jiena nippretendi li t-team hemmhekk jagħti team orders. Ma naqbilx magħha imma hija ħaġa naturali li se ssir hekk ukoll. Għat-teams huwa li żjed importanti il-Constructors Championship. Sewwa, u l-Constructors Championship kemm huma drivers tal-McLaren bħalissa qegħdin jiskorjaw kemm jifilħu. Kemm jifilħu points qegħdin. Kif spiċċaw id-darba l-oħra. It-tieni u t-tielet. It-tieni u t-tielet, preċiżament. Ma setgħux morru iżjed tajjeb minn hekk li fl-ewwel u t-tieni, sewwa. Ferrari kisbu ħarira aktar punti għax spiċċaw l-ewwel u r-raba'. Imma ngħidu fejn Red Bull, McLaren kisbu ammont sew biex ngħidu hekk. Preċiż, il-Red Bull huwa target bħalissa sewwa u mal-Red Bull jidher li ġabru kemm setgħu punti dal-weekend, il-weekend li għadda ta' Monza. Issa naraw x'ġej dal-weekend sewwa fuq track totalment differenti. Dik issa l-biċċa xogħol se jinbidel kollox. Anke Singapore ġew biex ngħidu hekk. U anke Singapore. Singapore fejn Monza issa trakek fit-toroq biex ngħidu hekk. Hemm xnijat ukoll il-Red Bull sabu rkabtu ta' xi problemi. Imma dinha taqra l-ħin kollu fuq ir-Red Bull, fuq il-Williams, anke il-Williams kien serba l-kampjonat da sewwa, jiġifieri irridu naraw dak huma kollha xnijat u rridu naraw. Però naturalment Verstappen u il-Red Bull
huwa fl-interess tagħhom kemm jista' jkun li għall-inqas jafu li se jitilfu l-Constructors Championship, għall-inqas jibqgħu jagħmlu kemm jifilħu biex jgħinu lil Verstappen jirbaħ World Championship ieħor. It-tim l-oħrajn il-Mercedes u l-Ferrari bħal madna dawna qed jiġbru bil-mod il-mod, però realistikament għandhom inqas ċans ħafna mill-McLaren illi jieħdu l-kampjonat. Il-McLaren il-Constructors Championship żgur tista' tgħid diġà l-McLaren sewwa dal-weekend żgur li se jieħdu. Bil-mod ejja ma jiġrux. La, konvint. kollox. Konvint. Jekk jirbaħ Verstappen, u jiġu t-tieni u t-tielet, se jibqu kampjonat diġà. Jiena issa xorta ma naqtaħħomx barra l-ħomor. Hemm għadhom. Imma jekk jirbaħ Verstappen, Antonello, żommu ħadha. Jekk jirbaħ Verstappen, u kif qal Joe, jiġu t-tieni u t-tielet il-McLaren. Ġa qed tikseb punti iktar mill-Ferrari. Dak il-każ. Jiġifieri il-punt fil-verità m'intix qed taqtaħħom barra, forsi veru. Forsi huwa minnu, forsi mhuwiex. Dak Pudini strateġiċi. Pudini ċampionat il-McLaren. Jiena jkolli nisbar li Pudini champions tagħhom għal-Ferrari. Sewa. Ħanajdi u nerġa' forsi ngħaddi lilek Joe biex forsi tagħlaq imbagħad ngħaddi għall-membri l-oħra. Dis-sena mhux li rajt ħafna żbalji strateġiċi min-naħa tal-Ferrari. Ikolli nkun sinċir, naqra fl-Ingilterra meta bidlu t-tires tal-Leclerc għall-intermediate kmieni ħafna dik ingidmu hemm u naqra f'Kanada imma fil-verità ma tantx kellu xi jitlef anyway hemmhekk Leclerc l-istorja marret ħażin qabel it-tellieqa kważi hemm. Imma forsi nerġa' ngħaddi lilek Joe biex forsi tagħlaq fuq dal-punt u bagħad ngħaddi naqra l Mario ta'. Mela, il-punt ġifieri tad-drivers u team orders, u x'hekk. Jiena kif għadt, jiena kontra team orders dejjem driver jagħmel ħiltu jitħallas biex jagħmel ħiltu ngħiduha kif inhi. Ukoll biex jgħin lit-team. Ġifieri ħobb ħaġa u tobgħod oħra f'dil-biċċa xogħol. Jiena mis-sens nistaħba wara subajja xejn, jiena qed insir iżjed u iżjed fan ta' Piastri ma' kull event li jagħmel, nemmen li hu se jkun the next new champion. The next champion ġifieri ta' dis-sena. The next new champion imma ġifieri driver ġdid li qatt ma rebaħ il-kampjonat. Jiena kieku jkolli nagħmel ħatra minn se jkun ngħid li se jkun Piastri. Awstraljan, karattru ta' fighter, karattru jiġi u għadu żgħir u għad għandu dik iċ-ċerta determinazzjoni. Norris għandu insecurity kbira. Għalija Norris jiġri daqsu. Imma bħala karattru huwa insecure. Kider ħafna. Iwaħħal fih innifsu fuq ħafna affarijiet. Għatmu konvint, pero kif għedni, Piastri għalija, pero il-karattru tħom differenti. Ma Piastri huwa ħafna iżjed fighter. Fuq hekk naħseb li se jispiċċa mit-tnej jaf jiġi l-ewwel Piastri minn bejn Norris u Piastri ġifieri. Sara. Mela, grazzi Joe. Ħanaddi naqra lil Mario biex jgħid ftit tiegħu fuq din il-kwistjoni. Ngħaddi l-pjattaforma lilek Mario. nemmen li tkun jistgħu iktar inġob bħala driver. Imma jekk nistgħu ngħidu ħaġa oħra wkoll. Li da jekk jibqgħu jiskoljaw ħafna punti li huma, ħajġib maġġora Red Bull fejn Vettel Webber. Meta Vettel Webber il-kwestna għalija, qegħdin biex inxulsi ma tarax jgħidu ħalli l-Webber, u jtedilu Vettel. Jiena Piastri għenet, jiena kont fil-Formula 2, għalkemm daw laħħet segwita Formula 2. L-akbar għajti għamel żball, jekk il-żball jagħmel għamlu bħal Vettel.
Vettel huwa champion kont fuq jiena għadni insomma mal-Audi għadna tissemma ma' xogħol oħra. Pero meta rajtu jagħmel dak il-żball dak il-greediness li jirba xi ħaġa li tikber. Lum il-ġurnata nistgħu nifhmu McLaren konna tistgħidu rajt għad. Jekk ħajċedu u jgħidu li huwa sinu driver bla ma jrid uħaj għasini driver, ma ma tini uħaj għasini driver. Għajġi għasini McLaren jgħidu isma' il-mid-distat għaxinari għandu kampjonat. Ma jek minista ħadda jtedilu l-innaru ħadda stirat. Għamma trid jenna fem ta' ma tini uħaj second driver. Jena ta' t-tjassi bħal Vettel meta kien laqwa tijaw biex t-tkelmu li da' mux ħajba stirat bħal jgħidu. Mr. Steamer biex ninsew kif għamel mill-Alpine mal-McLaren. Għamel. Kontroversja kollha dik il-korsi kumbat ġieda sistema McLaren. Dik li jgħid ħajdin il-korrajt ta' Alexander Campionat għal-Dewlet. Vera mid-distrazzjoni ta' un-emmerija ta' il-kampjonat fil-McLaren u għanawit. Pero ma għal-ġew ma stax il-ġesti barra. Pero favorit li barbilna kħan il-driver championship huwa Loris Paletta. Pero t-tirit li ġejjin sejri, għal Antonelli, Loris t-tilbaħ, il-kamil qualifying tajbom, bħat jibtaħazi, għati, għajti ġiru, bħati għafter, għaxet nemmen li jibdek il-kontest ta' Ferri, t-tilbaħ taħzi għal-mat jibtaħ ġenerali, t-tilbaħ taħab. Ma jien nemmen għal Antonelli ħafna li għallu għabti ġittari jkun l-kontrastin t-turi un-bat jizjedu vera driver, pero jinn-nemmen li mekuna ħajkun problemi kbar li marriċ għamil il-verta pero l-Red Bull. Għalissa għu għal-jom il-media t-trom il-foresta l-ħiju jġifiri il-media għamil parti li t-toli għu. Jimma għal-nis il-Red Bull għu għal-jom il-media u bħalmet naraw u għu. So, t-tiġu driver li ħadirna il-Red Bull u għed jgħat tal-post u għed malu t-titra u għed jgħat ma nħoġu fortiza li ħajkunem kem ġastri pennu t-ġiġu ma t-titra jimkien ma f-festa pen il-mukoni għed jgħammet u għed ġedaw t-tira għannet u l-Ferrari u l-Mercedes t-tira il-McLaren u l-Red Bull li naqru għam il-punti Stavo ġortuja, ħajtittaw jgħalaw xejfentaw il-McLaren għaxħan għallu punti jgħu jgħu fantaċ fejt, għazaj bil-santi jgħu t-tibetta. Mario, ħana għaddi għal-Antonello biex jgħid naqra xaħġa oħra. Ħanżu ċaħġa għabel ma forsi nisimaw il-kumment ta' Ġordi. Fuq il-bicċa, infatti kienem ħafna nies anki supporters lokali tal-McLaren illi biex niksuni fuq dal-argument bdew jgħidu li jisma' taf minnu l-manager ta' Piastriju Mark Webber li diġà kidem fuq il-kustjoni Malti 21 u forsi għalhekk ukoll it-tim jidher jgħidu li hemm xi klawżola wkoll għal Nico Rosberg li Mark Webber għandu tofa minna u ma jixtiex li Piastri jgħaddi mill-istess Marti li jgħadda ma Webber jgħid Mark Webber jgħid imma jgħid ukoll, però Mark Webber jgħid kollha li Vettel kien ġanki demmen u għalhekk għamlu sena propri Vettel jiġifieri jista' jkun ukoll. Però jekk Mark Webber ħajmexxi l-Piastri kif mexxew fit-tilgħa tiegħu Piastri ma Le, jiena nemmen li meta niġu għassiju mbagħad għandha tkun raġonevoli l-affari, mhux għalissa, imma jekk jalla niġu għassiju għax jien ovvjament se niddejjefni nixtieq li l-McLaren neħdu l-kampjonat tas-sewwieqa wkoll għalkemm hija impossibbli imma pass. Ejja naraw li għandna vantaġġ nibdew billi naqsu l-Red Bull fil-kampjonat tal-kostrutturi, nibnu l-vantaġġ u mbagħad naraw minn hemm. Għandu jaf x'għandu jagħmel, m'hemmx fejn irrepeti dak li diġà qed. Grazzi Antonello, ħanaddi waħda għal Ġordi biex ukoll jgħid tiegħu fuq din il-kwestjoni. U mbagħad nagħlaq ftit jien bil-ħsibijiet tiegħi.
Jordi, ngħaddi l-pjattaforma lilek. Jiena minna ħatijaj, ovvjament, ma taf li minna ġina tim. Il-McLaren ma tantx jizu għed t-timijiet favoriti tijaj. Onest. Rigward Piastri u Norris, hemm talent, hemm żewġ xufiera għadhom żgħar prattikament, li tista' tgħid u ddebuttew f'dawn l-aħħar staġuni, it-tnejn li huma. Nemmen li qed jasal li żmien li Piastri naqbel mal-ġew ikunu li jisfida l-kampjonat. U Norris nemmen li għadha pedata jispiċċaw ma' tim ieħor. Naħseb qed nara ħadha pedata mal-Mercedes. Jien f'opinjoni tiegħi. Dik l-istalet kienu McLaren ma tantx jiena xi wieħed li nżommu l ġurnat 100% dwar tantx huma t-tim favorit da sekk tiegħi. Ħaniġu għat-tim favorit tiegħek fit-tielet fl-aħħar parti tal-programm fil-fatt, Jordi. Xi ħsibijiet imma xi ħsibijiet Jordi fuq di l-kwistjoni ta' team orders, mhux team orders minn naħa tal-McLaren. Għandhom bżonn jiġu imposti, misshom ilhom ġew imposti. Misshom ilhom jiġu imposti, għax hekk huwa l-ewwel target tagħhom il-kampjonat tal-kostrutturi, jiena nemmen jiena inqis nilżhom mat-tim mhux max-xufier, jiena naħdem mat-tim ma naħdimx għalija nnifsi, jiġifieri jekk huma impjegati tat-tim l-ewwel ambizzjoni huwa li s-suċċess tat-tim. Mhux is-suċċess personali tax-xufier. Jiena naqbel mat-team orders, inti prattikament tiġieled għat-tim mhux għalik innifsek, aħna dan fl-aħħar mill-aħħar it-tim huwa format minn żewġ xufiera, mhux minn xufier wieħed. Jiena naqbel magħhom misshom ilhom li ħasbu għalija, ġifieri naraw fl-aħħar tellieqa ta' Monza l-ewwel dawra kien hemm riskju kbir li jitilfu kollox bħalma xarhom it-timijiet fil-passat, bħal Mercedes u hekk, meta kien hemm Rosberg u Hamilton. Ma nixxiex li nara l-McLaren sa fatt mhux it-tim tiegħi li jispiċċaw b'dak il-mod. Sewa. Biex ngħid naqra tiegħi biex ftit nibdew nagħlqu b'dan il-punt, sinċerament, jien għalija McLaren misshom ilhom imponew team orders, għalija mhux tal-li għadu kmieni, tal-li għalija kważi tard wisq ħanibda minn hawn. Jien sinċerament l-ewwel nies nibda bit-tellieqa. Sinċerament mela l-ewwel pass. Dan hemm żewġ kampjonati tajjeb ngħidu hemm tal-kostrutturi u tas-sewwieqa. U hawnhekk qabel xejn jien mhux qed nitfa' tort fuq Piastri innifsu, imma irridu ngħiduha kif inhi. L-aħħar tellieqa meta ġejna l-aħħar dawra kienet ċara li Piastri mhux se jirbaħ. Norris kien waraj fit-tielet post, kellu vantaġġ komdu tista' tgħid qatt ma kienx taħt xi pressjoni minn Carlos Sainz warajh li potenzjalment jitlef fit-tielet post. Għalija jiddispjaċini ngħidha b'ċertu bruda biex ngħidlek. McLaren kellhom jimponu team order biex Piastri ċedi għal Norris għat-tieni post. Fil-verità m'intix qed tħarbat il-ċansis tiegħek fil-kampjonat tal-kostrutturi biha. L-istess għalija ġara fl-Ungerija. Jiddispjaċini naħseb kienet mishandled qabel in the first place, ġabu naqra bidejhom bl-istrateġija. Għalija hemmhekk naf li kattiva l-affari, imma l-arba kienu l-ewwel u t-tieni kellhom jagħmlu minn kollox biex jirbaħ Lando Norris. Iva ngħidha, ma jiddispjaċinix ngħidha. Hawnhekk m'aħniex sitwazzjoni fejn is-sewwieqa qed jiġidu bejniethom biss għall-kampjonat tas-sewwieqa. U tajjeb ngħidu, għalija da dithering mhux qed jgħin lit-tim, anzi qed jagħmel kważi sabotaġġ għalija, sinċerament. Meta kien hemm Hamilton u Rosberg, nifhimha li ma timponix team orders għax daħat mur realistikament ħajsfidhom għall-kampjonat tas-sewwieqa tal-kostrutturi huwa sabiħ li tħallihom. Imma jekk trid tirbaħ żewġ kampjonati, trid tagħmel dawk id-deċiżjonijiet il-kattivi. Timijiet oħrajn ma jaħsbux darbtej,
kemm il-darba rajna l-Mercedes jimponu ċertu istruzzjonijiet fuq Bottas biex iva jekk hemm bżonn jirbaħ Hamilton. Kemm il-darba rajna l-Ferrari fil-passat. Iva, kienu estremi ħafna ġieli, imma u forsi mhux dejjem kien hemm il-bżonn, imma iva kellhom bżonn ikunu kattivi. Jiena nħoss li McLaren li kieku nibdew sempliċi. Kieku żammew il-Norris l-ewwel u Piastri t-tieni fl-Ungerija u kieku qalbuhom fit-telliqa li għaddiet. Ġal distak tal-kampjonat tas-sewwieqa b'10 punti, Norris fuq Verstappen bla ma tellef li t-tim punti mġiddem fil-kampjonat tal-kostrutturi fl-aħħar mill-aħħar, ġifieri qed tajt it-tim l-ewwel. U qed tħarbat wieħed qed tajt qed tagħmel il-kampjonat tal-kostrutturi. Għad-danni tas-kampjonat tas-sewwieqa għalija fadalt minn titliela 60 punt, mhumiex esaġerazzjoni. Kull ma trid DNF wieħed ta' Verstappen. Tajjeb, da jiġi laqas 40 punt, tinsiex ukoll li d-distak bejn l-ewwel u t-tieni għandek mill-inqas 6 punti kull darba, mill-inqas. Potenzjalment tista' tikseb anke 8 jekk tagħmel fastest lap in. Ġifieri hemm dak iċ-ċans, imma trid tagħmel minn kollox. Min issa biex tagħmel biex tgħin għall-kampjonat tas-sewwieqa għax iva jiena I stand by it. Hemm qiegħed iċ-ċans jista' jkun ma jirbħux, imma la darba qiegħed hemm iċ-ċans b'mod ovvju iva team orders jekk hemm bżonn iridu jiġu imposti. U għalija l-indeċiżjoni tal-McLaren iktar qed tagħmel ħsara milli ġiet. U actually insemmi punt li għamel Joe. U naqbel ħafna miegħu li Lando huwa insecure b'sta punt. Għalija hemmhekk iktar u iktar il-McLaren missommittuh dak l-appoġġ li juru aħna lesti nibbakkjawk għall-kampjonat tas-sewwieqa, aħna warajk. Jiena nemmen li Piastri jista' jisfida fil-futur naqbel ħafna magħkom. Jaf anke jeleb il-Norris fil-futur, jiena nemmen li dik possibilità. Imma bħalissa fis-sena 2024 qegħdin id-9 ta' Settembru llum. Norris huwa l-aqwa the best place biex ngħidlek għall-kampjonat tas-sewwieqa u trid tgħinu fiha anke għad-danni ta' Piastri f'ċertu istanzi. Maħniex qed ngħidu meta ngħidu team orders nirtiraw il-Piastri mit-tliela sempliċi biex Norris jigwadanja pożizzjoni, ħadd mhu qed jgħid hekk. Imma iva fejn hemm sitwazzjonijiet fejn qegħdin wieħed quddiem l-ieħor, Piastri quddiem Norris, iva vera mhumiex nisbaħ ħaġa team orders imma inħoss li huma neċessità. Vera forsi tħalta l-argument b'ċertu saħħa imma jiena għalija McLaren qed jissugraw jarmuha huma stess il-kampjonat tas-sewwieqa, sinċerament. Tal-kostrutturi jiena nemmen li hemm qegħdin għandhom żewġ sewwieqa tajbin ħafna, jiġifieri u jiġifieri dik m'għandix dubju li qegħdin hemm il-Red Bull bil-Malti qegħdin naqra fuq siqwada, jiġifieri McLaren huma favoriti għall-kostrutturi tista' tagħmel minn kollox biex tgħin iċ-ċansis tiegħek fil-kostrutturi u fl-istess ħin tagħmel minn kollox biex tgħin lil Norris fil-kampjonat tas-sewwieqa. Jiena dejjem nemmen li staġun tibda kemm jista' jkun ugwali. Però jiġi punt li għalija ikun wara Ġunju tajli kmieni iva li meta hemm wieħed fiċ-ċans għall-kampjonat tas-sewwieqa trid tagħtih il-prijorità. Naħseb grazzi lilkom kollha tad-dibattitu fuq dan l-issue. Naħseb wasalna biex nagħlqu dal-parti ngħaddu għal waqfa qasira ta' riklami u mbagħad nitlu għat-tielet parti fejn se nitkellmu ħafna fuq Aston Martin u żewġ titliela li ġejjin ġewwa Baku Singapore. Grazzi ħafna lilkom.
twisdim tal-kura għall aħjar prodotti u servizzi ta' sbudija. Żuru wkoll Nails by Xarawna fl-istess stabbiliment għall aħjar servizz ta' trattament ta' dwiefer. Wasal elu żmien ommok bissierek jew xi ħadd minn tal-familja għandek xi okkażjoni jew xi attività mal-ħbieb u trid issib restorant tajjeb b'ikel ġenwin u prezzijiet qalbu ta' kulħadd, post wieħed għandek issib El-Katalan tax-Xajra fejn issib għażla basta ta' pizza, pasta, grills u għaġin f'atmosfera b'element familjari. Għal bookings ċempel fuq 21-800-997 jew żur is-sit tagħna għal iżjed informazzjoni. El-Katalan, ir-ristorant għalik. Għand Michael's Butcher tal-Ħamrun issibu l-laħam tal-aqwa kwalità bi prezzijiet raġonevoli. Nippreparaw ukoll homemade għal barbecues, festini u ikliet bħal burgers, braġoli, kebabs, laħam mimli, diversi kwalitajiet ta' salset u ħafna aktar. Ikollna wkoll fnik ta' Malta, friski u laħam ta' żiemel. Żuru l-ħanut tagħna li jinsab f'Nisraħ is-7 ta' Ġunju 1919 fil-Ħamrun fejn kien hemm qabel il-ħanut tal-Women 2000 u taraw bajnejkom li hemm ħadd aqwa minn Michael's Butcher tal-Ħamrun. Għal iżjed informazzjoni żuru l-paġna tagħna ta' Facebook fuq Michael's Butcher il-Ħamrun jew ċemplu 214-8651 jew 7904-7220. Merba lura t-tielet parti tal-programm Botta u Risposta fejn flimkien miegħi huma Andrew Zarp illum għandna lil Jordi Brinkat, parti tal Aston Martin, Ġewwa Nattażi, ġurnalist sewwieq tal-Hillclimb kif ukoll Mario Zoppardi, ko-amministratur tal-Forum Dilettanti Maltin tal-Formula Wieħed qegħdin niddiskutu nuqqas sitwazzjoni attwali fil-kamp tal-Formula Wieħed bħalissa u novità oħra li notajtu llum se jkun hemm ċerti suġġetti bħalma kellna llum ukoll li l-mistieden residenti se jkun qiegħed ħanejdu hekk jieħu naqra over is-sedja u imexxi d-diskussjoni u dina hija deċiżjoni li fil-fema tiegħi wkoll ħassejt li għandha ssir biex anki jekk nkunu qed nitkellmu fuq suġġetti li forsi jiena nista' nkun di parte iktar mis-soltu nippruvaw almenu jkollna naqra ta' fej possibbli bilanċ billi il-persuna illi ħanuża l-kelma tiċċerja il-parti tad dibat diskussjoni tkun il-mistieden residenti voldiri anke fejn jidħol futbol nista' ngħidilkom minissa li ħsib tiegħi u illi f'ċertu lobijiet li rigwardaw l-Inter id-diskussjoni se jkun qed imexxi l-mistieden residenti Roberto De Brincat bija ovvjament inkun qiegħed ħanuża l-kelma nkun jiena bħala il-parti mill-panel. Imma l-ura diskussjoni tal-lum infakkukom qegħdin xandira diretta daqstant kull min jintervjeni jista' jagħmel dan fis-sezzjoni tal-kummenti li għandna miftuħa. Morru għat-tielet tal-kummenti li għandna fil-programm tal-lum. L-għażla finali ta' Adrian Newey. Jordi, għamiltuha naħseb. Għada ta' min isemmi li l-Aston Martin se jkollhom konferenza stampa ġewwa Silverstone 200 miljun fis-sena. Mhux ċajta. Imma ħalli nisma' reazzjoni tiegħek l-ewwel. Eżimi, bħala
naħseb kull tim jixtieq li jiffirma bniedem kapaċitissimu bħal Adrian Newey. Dan nafu li kull fejn kien meta kien mal-Williams, meta kien mal-McLaren, meta kien mal-Red Bull dejjem ġab is-suċċessi. U naħseb li l-viżjoni ta' Lawrence Stroll diġà qed jagħmel investiment massiġġ fil-bini tal-fabrika ġdida tal-ġewwa Silverstone tal-Aston Martin. U naħseb bl-investiment issa ta' Adrian Newey mat-tim, naħseb m'hemmx dubju li Lawrence Stroll bl-2026 irid ikollu id waħda fuq il-kampjonat kemm tas-sewwieqa u kemm tal-kostrutturi. U diġà qal l-objettiv tagħhom huwa it-206. Ovvjament niftakru l-Aston Martin fit-206 ħajkollhom il-makina Honda, ħajkollhom mill-Adrian Newey u wkoll qed tistemma wkoll li però għadha ferm il-bogħod li jista' jingħaqad ukoll il-qudiem Max Verstappen. Immaġini li Max Verstappen jekk jingħaqad meta jirtira Alonso. Ma dik ovvjament għadha rumor fil-bogħod. Jispiċċa fis-26. Għalhekk jiġifieri u Alonso għandu sa 2026 jidhirli jekk niftakar sew. Eżatt, hemm jiskad il-kuntratt. Eżatt, jiġifieri ġiet tissemma li Verstappen issa ma taraw Red Bull kif imur mal-makna Ford li jista' jingħaqad mal-Aston Martin. Nafu li fejn jidħol Stroll il-flus mhix problema, money no problem dal-bniedem, kemm jiflaħ jonfoq. U kull fejn jkun negozju li għandu huwa suċċess, jidħolu suċċess. Il-problema li t-tifel tiegħu ma tantx qed jimxi fuq il-passi tal-missier. Ma x'tagħmel u kieku m'hemmx li kieku m'hemmx kif għadlek qabel il-programm li kieku m'hemmx Lance Stroll m'hemmx Lawrence Stroll. Jiena onestament nixtieq li kull jkolli qed taf xiri u hawnhekk se niftaħ naqra il-diskussjoni mal-kumplament tal-mejda. Kwart tal-fortuna li għandu Lance Stroll ma nibsħox fejn isjed fil-ħajja għaliex sewwi u li imma li issa se jkollok l-aqwa diżinjatur, waħda mill-aqwa magni u ċans li tirbaħ il-kampjonat mondjali. Ifhimni, naħseb trid tkun Kif għak tkun jintervi biex ukoll jirpu? sortik tajba biss ħaniġu naqra l-argument iktar serju li fuq u se nitlob naqra opinjoni mill-kumplament tal-mejda. Jidher li l-kombinazzjoni anzi ħanejdu hekk sa fl-aħħar Fernando Alonso jaf ħajġih dak iċ-ċans li jirbaħ it-tielet titlu li tant ilu jiġri warajh. Issa li possibilment Newey ħajnaqat ma' Aston Martin. Joe, Andrew u Mario, ħanimxu b'dik l-ordni. Joe xel il-mikrofonu qabel ma titkellem. Ma nafx għaliex qed jintafa' waħdu dan ma insomma. Dan qed titkun min-naħa tagħna waqt il-waqf it-target voldiri. Mela, Lance Stroll għalija huwa l-eżem bida fortunat ekku reġiġ. Issa, jekk Lance Stroll m'għandux ħila jirbaħ il-kampjonat jew battelliqa Adrian Newey u bil-flus ta' missieru u Honda b'kollox, allura veru ma jiswix. Mandu l-oħra ma ninsewx li Lance Stroll meta kien għadu fil-Formula 3, eccetera, kien assolutament. Ġifieri ma nafx kif taqbad nispjega di. Issa, fuq Alonso. Jien Alonso saqgħod nistaħba u wieħed mill-favoriti tiegħi dejjem kien. Sewwa, l-iżjed u iżjed għax he calls a spade kif jgħidu bl-Ingliżi, mhux se joqgħod jiddardar jgħidlek li għandi jgħidlek. Sewwa, u dik waħda milli toġobni ħafna minn ta' Alonso. Sewwa, parti li huwa fighter, drivers dejjem fighters oġbuni, sewwa bħal Senna, bħal Mansell, bħal Schumacher, sewwa li dejjem kienu fighters. Alonso, jiena nemmen li b'karozza tajba u jekk ikun hemm Newey u l-Magna Honda, eccetera, taf tkun tajba,
jaf jiġġieled tal-kampjonat. Għadu għalla volja għandu 41 sena, għalissa. Jaf 43. jiġġieled tal-kampjonat. Kif? 42? 43? Qed nipprova nagħmlu żgħir mela. Sewwa? Le, Alonso, jiena nemmen li għad għandu ċerta kapaċità li given the right car, u dina tot għal ħafna mid-drivers tal-Formula 1, ma nħoġ staħba wara subajna ġifieri ta' given the right car, kollha kemm huma kapaċi kieku ma laħqux fil-Formula 1. Sewwa ġifieri jekk inti tpoġġi kif diġà semmejt, jekk inti tpoġġi lil Albon 6 xhur ilu fil-Red Bull kien jaf jiġri immens u jekk inti tpoġġih fil-Mercedes 4 snin ilu kien jagħmel l-istess ħaġa. Sewwa bħalma nafu il-Mercedes għamlu 5 snin, 6 snin kemm għamlu huma superjuri bħala karozza. L-aħħar 3 snin għamluhom ir-Red Bull, issa naraw minn ġej. Jiena l-iżjed ħaġa li toġobni minn dal-kampjonat hija l-fatt li at this stage mhux fil-bidu tal-kampjonat, imma at this stage it's anybody's race. It-tliela sewwa tista' tirbaħhom Ferrari bħalma rebħet il-ġimgħa l-oħra, jistgħu jirbħu l-McLaren bħalma rebħu ġimgħatej qabel, jista' jirbħu l-Mercedes ukoll bħalma rebħu wkoll. U Red Bull jekk isibu xi ħaġa żgħira, bil-kapaċità ta' Verstappen jafu jirbħu xi ħaġa wkoll. Jiġifieri minn dak il-lat l-istaġun huwa staġun sabiħ immens. Sewwa? Però issa naraw. Biex nerġgħu niġu għall-Aston Martin. L-Aston Martin ma nafx x'inhu nieqes minnhom bħala tim. Ma għandhom magna bħal m'għandhom il-Mercedes, bħal m'għandhom il-McLaren, bħal m'għandhom il-Williams jew le. X'ekku. Ekku, preċiż, sewwa? Għandhom magna hekk. Flus għandhom kemm trid, mhix problema, u għalija b'Alonso għandhom driver tajjeb immens. Sewwa? Jonqoshom allura l-Aston Martin biex jirfu. Jiena żewġ risposti hemm li għadik u ġejjin it-tnejn kemm huma. Number 1 huwa Newey, number 2 hija l-Magna Honda. Andrew. Mela, ejja nibdew bit-tajjeb. Il-fatt li Aston Martin jidher li rnexxielhom ħanajdu hekk imma huwa mistenni li jiġi konfermat probabbilment għada. Jieħdu l-Newey żgur acquist, ma nistgħux nduru mal-lewża. Speċjalment meta tikkunsidra li kien hemm ħafna xnijat li rriduh b'mod partikolari l-Ferrari. Bil-prestiġu kollha tal-Ferrari u minix sorpriż tal-aħħar li għażel Aston Martin għas-sempliċi fatt li mela l-għonet Newey mhux żgħir fl-età, mela hija għandu xi 65 sena. 65 eżatt. It-tieni ħaġa l-Aston Martin ibbażat ir-Renju Unit. Waqt li Ferrari mhumiex bbażati ġol l-Italja. Jiġifieri nifhmu li forsi ħass illi u jaf kien hemm offerta mill-Ferrari fl-aħħar mill-aħħar. Ħassu iktar komdu jibqa' l-Ingilterra mhux faċli jkollok dak iż-żmien timxi għal pajjiż ieħor, tibda xogħol ġdid, tajli vera daw itiru minn telli għall oħra ta' imma xorta għadha different lifestyle anke forsi l-mara tiegħu. Da ma nafx għandu tfal ta' tfal, sinċerament, jiġifieri jiena naħseb Ferrari, sinċerament, dejjem għandhom dan l-iżvantaġġ. Il-fatt li huma bbażati l-Italja, meta ħafna mit-timijiet huma bbażati l-Ingilterra, li inti ċertu nies, speċjalment Brittaniċi, jafu jaħdmu darbtejn, speċjalment hawnhekk iktar titkellmu minn lent ta' inġiniera u dal-affarijiet. Ħdej forsi McLaren u Ferrari, jew Red Bull, jew Mercedes, anke forsi Aston Martin. Ma nafx kemm dejjem tkun l-ewwel għażla l-Ferrari, jekk tgħid li l-Williams ma ġibt offerta mill-Ferrari forsi storja oħra. Kulħadd huwa differenti minn daqshekk, jiġifieri inutli nitfgħu xi ġudizzju fuq kull bniedem u fuq Newey stess ta'. Mela, nitlu għal-2026 għandna Aston Martin ħajnaqdu mal-Honda, ikollhom il-Newey more or less istattiljat fit-tim għax jien nimmaġina kemm ħajħabruh. Imma naħsibx li se jibda sa għajmenu xi żmien is-sena d-dieħla,
Għanajdu hekk. Jiena Ħabba mill-aħħar rapport li qrajt illum jidher li hemm kuntratt ta' $200 miljun onest ta' Newey iva, u jkun jista' jibda minn April Mejju. eżatt, f'dak il-ilma nżomma, dejjem qed ngħidu tal-2025. Eżatt. Mela mbagħad, alright, tista' tgħid jibda x-xogħol il-karozza tal-2026. Kapaċi jaħżdu tista' tgħid Newey nafu li designer tajjeb. Imma naħseb nkunu ftit prożuntużi nippretendu li ġasta xtejjer Newey f'daqqa waħda dawn ħajkunu title favorites mill-ewwel. L-ewwel nies ċertu timijiet ilhom jaħdmu għal 2026 naqra qabel. Anke sempliċement il-fatt li Aston Martin ħajkollhom magna ġdida dik is-sena. Forsi timijiet oħra il-magna ilhom jaħdmu għalija in-house, jiġifieri hemm dak l-aspett. U fil-verità, tajjeb kemm hu tajjeb Newey. Għalija Lance Stroll vera jista' jkollu l-aqwa karozza. Ma nafx jien kemm hu ta' dak il-livell. Hemm baħar jaqsam bejn ikollok il-karozza tal-livell li inti tkun tista' tirbaħ it-tliela u ħaġa oħra, u mbagħad tmur biex tirbaħ kampjonat sewwa. Alonso nafu li hu kapaċi, però wkoll jien mhux qed ngħid li hija għandi raġun u jordi m'għandux jew viċiversa u hekk ma l-età xi darba oħra jew oħra tibda it-tikketta leh ħanajtek. Jiġifieri jiena naħseb ukoll inkun skantat li Alonso jibqa' wara l-2026 l-età li fl-aħħar mill-aħħar ikollu 45 sena ta' mhix ċajta. Jiġifieri jiena naħseb huwa appuntament tajjeb Newey, però kemm il-line-up huwa assolutament ottimu hemm domanda. Hemm it-timijiet l-oħra wkoll, ejja ma ninsewx. Dawn mhux neċessarjament ħajaqbdu mill-lejl għal nar, dawn qed jilqu tliela u f'daqqa waħda ħajkunu 5 laps wara ir-race winner f'tiġrija, jiġifieri da xorta jkun hemm livell ta' kontinwità rajnija l-2022 bir-rekordi ġodda xorta ngħidna Red Bull hemm fuq wara l-2021. Ferrari kienu ġew it-tielet dik is-sena hemm kienu l-ewwel tlieta, Mercedes hemm kienu tajt li vera marru lura. Jiġifieri s'appunt vera regoli ġodda. Kapaċi Newey jagħmel xi ħaġa mhux ngħidlek mhuwiex. Imma hemm sfidi oħra lilin minn sempliċi Newey, sempliċi għax ikollok Newey fil-ħema tiegħi. U il-magna jaftejn, iva, imma l-magna għadu kmieni biex ngħidu ħa taħdem jew ma taħdimx b'dan l-istadju. Mario. Mela, meta nsemmi Aston Martin jien hemm ħaġa waħda. Mela, Lawrence Stroll meta jgħidu sentej tlieta, ovvjament fabbrika u jagħmel il-kwotest tiegħu jiġifieri da beda mill-fondamenti mill-background. Ma qabadx il-ġejt ma ħanibqa' parlament karozza u nara kif il-karozza kif jismoħħu wkoll, però ħaġa tajjeb jagħmlu il-Aston Martin daw ilhom jaħsbu fl-istruttura tagħhom biex meta jibdew jikkompetu jkollok stress. Meta tkun fuq Lawrence Stroll huwa persuna fil-Formula 1, jiġifieri jaħseb li jagħmel imma kif jagħmel ukoll fil-Formula 1 li kienu bħalwija. Bħalwija opinjoni oħra dejjem ta' puttatura u it-tant tiegħu li permezz ma' Newey u t-driver oħra biex jaħloq xi ħaġa. Però li għandu tajjeb għandu 26 jara karozza kien imirta ukoll. Però hu beda il-background mela Aston Martin għandhom background tajjeb, meta jkollok background tajjeb, inti naturalment tkun tajjeb il-background tiegħek. Jiġifieri ma qabadx tara l-karozza tara l-istruttura u qabad il-karozza jgħidu Newey huwa xi ħaġa tajba fin, xi ħaġa ta' suċċess,
għadu bieħed, għadu minnek t-taġa maqbitni għadu brati jibta għom l-istajiw, ġiri għasma Christmas Stroll, għal-kem Stroll, il-bidu għal-misħazi Merkel Mal-Williams, imbat għabadin nizdaw fil-ħat jaftamis, pero naturalment naraw l-2026 Magda Honda taħemur, għalma għalu għabli tajjeb. L-oħrajn ħajam nitruben, l-oħrajn u koll. Kunna għamilt maħattini u vera, għaxħar, jistajkun għalma għal-ġol, jistajkun għal-sabin, jistajkun kullħat. Nitruben, pero għamilt l-oħrajn ħallaqtu, jirriferlar l-għafu li jammu investimenti u koll. Ġerin, meċċarin, jikun għantu, il-Red Bull mux jistaqnu u fejn ħagġi għatmetti għanjom ġiviri taħlet l-Audi jista fi sistemu pasta u naħtet l-Audi. Fili fi toħrajn għatmu għadatajt ġiviri kollu. Mela, wasalna biex lejla ħarbattuti tal-program, għatfadlina u koll għabel l-ħar tema l-avvizi mid-diversi entitajiet li għanna l-lum rappresentati u koll. Mela, ġejjin żewġ titliela fil-traċċati, fit-trakek tat-toroq. L-ewwel se mmorru ġewwa Baku, u mbagħad se mmorru ġewwa Singapore. X'għandna nistennew minn dat-tiġrijiet? Ma nafx minn mill-panel, Jordi Mario, minn se jieħu il-kelma l-ewwel. Jena Italija ġivri more of the same. More of the same. Kif għadna, merba teams bit-ċans, li ta' żgur il-Red Bull ibsa bħalissa, però l-affarijiet tant jiġru malajr fil-Formula 1, il-għal-ħara, nafu kif jafu jinġabru, il-Ferrari kienu impjen. Fil-lifsalt qegħdin jiġġieldu rebħu ġimgħa l-ħara, ġifieri ma tistax tgħid fortunatament fl-istorja, ġifieri aħna se naraw more of the same jien ngħid. Il-McLaren ħaġa naturali li bħalissa naħseb hija superjuri għall-oħrajn kollha. Però again, nawguraw li ikonna tliela imsiltin tajjeb. Nixtieq ngħid xi darba programm fuq ir-regolamenti u l-FIA u kif jidrilna aħna li huma ċerti affarijiet forsi jkun tajjeb ukoll. Ukun interessanti forsi wkoll xi darba nagħmlu programm jekk konna wkoll il-Pier Vella magħna l-ħabib tagħna Pier Vella. Iva. Illi nixtieq insellem hawnhekk ukoll Pier ukoll ħana fil-programmi oħra futuri li rigwardaw bottaw risposta. Mela. Prosit u grazzi. Baku Prosit u grazzi minn ħadd. Grazzi ukoll lilek, però ġew fadlilna ftit ieħor. Ħanifresh ftit ukoll żewġ argumenti wieħed għal Mario u wieħed għal Jordi. Qabel ma nagħlqu verament fil-qosor jina wendru din it-tema u nibdew il-winding up. Mario, rajna Ferrari illi rebħet ġewwa Monza, rajna Ferrari illi rebħet ġewwa Monte Carlo fit-trakka ċittadina, rajna Ferrari illi rebħet fit-trakka semi ċittadina dik ta' Melbourne. Singapore għandhom rekord tajjeb, Baku Leclerc f'Baku mhux ħażin. Din is-sena Tistanna li daw iż-żewġ tiġrijiet kemm il-Ferrari kemm ir-Red Bull. Ir-Red Bull għalqet ngħid. Ir-Red Bull qed jiġu fejn mistaħħalat il-osta naqsu ġaqtejn. Allura kultant dawk il-torosti jkollhom inqas jgħidu replay li jinġabru bihom. Il-Ferrari kulħadd jaf Singapore hija waħda mill-favoriti tagħhom fejn intom isibu dik ħaġa il-mġib tagħhom li jkunu fejn fil-qudiem. Baku hija taħt magħluqa mbagħad għandek straight line straight full magna tagħmel differenza wkoll. Però tistenna testimijiet. Hija jiġifieri Red Bull anki erba' isma' din it-testijiet ma nqasbali se jkollok wieħed u jista' jkun mhux bil-forsi jkun ġiel, biex jista' jkun ta' stil ieħor. Jiġifieri qed ikun Mercedes, Red Bull, Ferrari u McLaren
xulxin u għalissa bħala persuna barra nistgħu li pero numpieċir nara ma għal-kwal biex kastigati dajda, biex nara dawk l-erba filli kif għandi kun il-formula u għalli għarrajt, jgħasar il-metan għal-jgħasar għarrajt tabiħa għal-metan il-posti għanda tabiħa mra ikkittu għarku kien ġedu kien għal-taħtijaj għal-taħtijaj għal-dipensjoni ta' anka persona għali emmek t-għara nistigħrija jow għad nistigħarri taħat nistigħarri li ma tan t-għu formula għan il-ġielu għala formula għala kif ma għadaru għalija b'għadin għabatnin għal-jom tri u for għal-jom jien nemmen li dak-diriet ġejjin għajkun emmek li mistan nistennaw minna jgħala nistennaw il-messarin jgħala għati ġiri għarra t-tafħal għawet minna Mela, Gordi, sewa li wara qalbek ħafna u li għandu rekord tajjeb f'dawn it-trek huwa Sergio Perez. Jien għandi Aħna bħala tim għandek rekord tajjeb hemmhekk. Baku. Eżatt, ħanġi mal-kumment finali. Jien għandi xamma li se jkun l-action salun għal-Meksiko. Daw iż-żewġ titrijiet. Last chance salun, ultima spjaġġa. Jekk vera jgħidizom postu sewa l-aħħar tal-kampjonat kif ukoll għas-sena d-dieħla. Għajd li x'taħseb intu forsi tiżid xi ħaġa fuq l-aspettattivi tal-Aston Martin għal żewġ tiġrijiet. Sergio Perez ħajibqa' l-opinju naħseb li ħajibqa' ma' Red Bull, ma narax option oħra, ma narax li hemm xufier li fis-sitwazzjoni li huwa disponibbli li jmur u waħja minn Perez. Għalissa naf Perez ma tantx kellu staġun tajjeb, dawn l-aħħar siru staġuni li sta tgħid ma tantx kienu tajbin, imma ma naralix li hemm xufier mill-Akkademja tar-Red Bull li jista' joħod l-postu ta' li forsi hemm li jagħmlu osim imma xi ma narax il-livell u bl-esperjenza u l-flus li jġib Perez ma' għattim ta' Red Bull. Ibni aħna l-aspettivi tagħna għadin f'nofs il-klassifika l-ħames post, tistgħid qegħdin salvi la ħan il-ġield warraba u laqqas ħajtuna fastidju ta' sitt post ċennaw id-doppju tal-punti tal-V-Carb u tal-Racing Bull. Ċatajt aħna qegħdin hemmhekk li nieħdu li nissaw bil-ftit punti li jkun baqa' wara li jkunu ħadu l-ewwel 4 timijiet ikunu qegħdin niġġieldu għad-9 u l-10 post, kemm ovvjament ma jkunx hemm mill-ewwel 4 timijiet xi xufier li jirtira mill-Grand Prix u ovvjament nikkwistaw aktar punti. Aħna l-aspettiva tagħna huwa li ovvjament nagħlqu u nisiġillaw dak il-5 post fix-xufier fil-klassifika tal-kostrutturi u Blans u Fernando niġu d-9 u l-10 post fil-klassifika finali tal-xlupira. Mela, Andrew minn għandek kull marrit isem wieħed. Min taħseb li se jirbaħ f'Baku u min taħseb li se Jien xtaqt inżid punt qabel xejn. Jiena Perez ma naħsibx li mhux se jibqa' dan l-istaġun, ħanajdu hekk f'dan l-istadju anke jekk bidlu ma tantx fadal żmien wara Baku Singapore. Sew ġdid ma tantx għandek xi garanzija li ħajkun aħjar minnu ċertament. U jiena naħseb ukoll fejn vera ġieli fil-passat għamluha għal ħaġa, speċjalment meta qaċtu l-Kwiat biex daħlu l-Verstappen. Daw issa vera tiġġieldu għall-kampjonat tal-kostrutturi, forsi veru qed ibagħtu, ġifieri ir-risk appetite huwa ferm iktar baxx fil-fema tiegħi li jbidlu. X'jiġi għal 2025 storja oħra. Biss xorta naqbel ħafna mal-punt li għamel Jordi li m'hemmx a compelling case għal xi ħadd imur floku. Kellhom iċ-ċans ta' Sainz, jiena lija kellhom iċ-ċans li jgħidu Carlos Sainz u ovvjament ħaduh il-Williams. 100% u fl-istessin biex indurlu għal is-sena
realistikament meta ħadd biddel sewwieq, iċ-chances issib sewwieq aħjar minnu garanzija ħanajtek, issa garanzija l-unika garanzija l-mewt propjament, imma f'ħajjitna ma jħassib xi ħadd jew riserv li għas ikollu dik l-esperjenza 100%. Joret fil-Red Bull tajt li tella Ricciardo Tsunoda kemm ikkonvinċew fil-verità. Jiġifieri għalija tajt Lastron Salun ma neskludi xejn ma inkun ixxukkjat jekk Perez itajruh wara Baku Singapore. Tajjeb niftakru wara dawn iż-żewġ titliela, mbagħad għandna waqfa ta' 4 ġimgħat fil-kampjonat, isna għandna autumn break imma xorta ma nħoss li jbidluh. Inkun skantat, ħanajtek. Mela, isem wieħed għal-rebbieħ ta' Baku u isem wieħed għal-rebbieħ ta' Singapore jekk jogħġbok du. Wis diffiċli tajt għalija Baku speċjalment għandek ħabta. Baku għalija hija dik tip ta' telliqa. Ma tafx x'seġġib, jew ħaġib telliqa b'erba' bħalma ġieli ġara. Accident for accident, safety car. Illa ma jkollna safety car, actually f'telliqa tal-Formula 1 minn Canada, tajjeb ngħidu. Jew nkella Baku tkun telliqa naqa' purċissjoni, ma jiġrix xejn. Jien m'iniex konvint ngħid isem f'dan l-istadju, ma kontx ngħidlek jirbaħ Leclerc f'Monza, ġifieri għalija nut li nitfa' isem fuq da żewġ titliela personalment. Jekk inti tilaba sejf jien se nirriskja u ħanifqu hawn. Baku, Norris, Singapore, wis qed nibża li se jkun Leclerc li se jirbaħ il-telliqa. Mela, Naħseb ukoll Antonello qabel ma tal-aħħar di, fl-istessin, tant qegħdin close dis-sena. Isek tidħol kull telliqa u isek għandek idea minn vera ħajmur tajjeb, imma ma tħossokx konfidenti tajt. Issa konna ngħidu kważi kull telliqa. Inkun ixxukjat ma jirbaħx Verstappen. Snin ta' qabel ġili għedna nkunu xukjati ma jirbux telliqa għal-Mercedes. Dis-sena isu ma tafx fej qegħdin it-tiriet minn telliqa l-oħra dejjem ħanajdu 100% ħa. U dak is-sabiħ ta' dal-istaġun. X'għad? Dak is-sabiħ ta' dal-istaġun. 100% ġew, nis-sekonda ħafna l-puntijak. Nasab Antonello, nista' ngħaddi lura għalik biex tagħlaq il-programm tista' Eżattament, bis bella naf xiftit ħansejħulhom hekk avviżi tal-parroċċa x'ngħadu mela l-ewwel nett Andrew, nixtieq nifraħlek tal-kariga l-ġdida li ħadd bħala uffiċjal għal relazzjonijiet pubbliċi ta' ħansejħulhom hekk. Wieħed mill-partners tagħna, Velocity Sports Racing. M'għandix dubju li se tkun qed tagħmel biċċa xogħol tajba. Biss sew intu sew Mario tmexxu wkoll il-forum dilettanti Maltin tal-Formula 1. Ma nafx hekk forsi tixtiequ semmu xi ħaġa fuq il-forum xi ħadd minnkom. Mela, jien ħanibda bil-Velocity Sports Racing, ħanitfa' riklam li daqs ġimgħatej oħra ħajibda l-kampjonat bil-logħba tal-PlayStation tal-Formula 1, il-ġimgħa Malta Series, għandna 10 tliela dis-sena, nibdew f'Settembru nagħlqu ftit qabel il-miliet, jiġifieri jekk tafu nies iħobbu jilagħbu l-PlayStation, tiddejqu xixxerdu l-kelma anke jekk hemm bżonn ikellmu lili biex ngħaddi l-kelma biex jirreġistraw, għandna bżonn reġistrazzjonijiet biex ikollna kampjonat li jitlab suċċess. Hemm ħafna xogħol behind the scenes isir nassigurak, mhix xi ħaġa tiġi minnu mal-għada, ikunu ilna niddiskutuhom kważi tista' tgħid minn ftit xhur ilu ċertu affarijiet, jiġifieri dana ħanajdlek hemm ħafna xogħol wara, jiġifieri hemm ħafna kedet behind the scenes, ma reward min jidħol u mbagħad jieħdu u japprezzaw in-nies meta jaraw xitla. Inti naf li attendejt il-laqgħa annwali li organizzaw Velocity Antonello. U naħseb tara li hemm ħafna xogħol li jsir minn wara l-kwinti u f'kwalunkwe kumitat ta' imma eżatt il-ġimgħa Malta Series jibda fit-23 ta' Settembru. Ħajkun
kull nhar ta' tnejn b'eċċezzjoni ta' waħda f'Ottubru fejn ħadd inqabes, ma hija 28 ta' Ottubru m'hemmx tellieqa. Nivverifika eżatt biex inkun ċert, imma għandna 10 titlieq kollox. Ovvjament segwu Jiena wkoll ċert li ħadd ippromovija f'isem il-Kamra Sportiva. m'għandi ebda dubju segwu dejjem il-paġna ta' Velocity Sports Racing għal iżjed informazzjoni nfakrukom ukoll li l-videos li nħorġu nhar ta' ħamis ta' introduzzjoni appuntu jsiru bis-sewwieqa ta' Velocity Sports Racing. Joe, Hill Climb, għandek xi ftit aħbarijiet xittina? Jiena Hill Climbs ili ma nagħmel istażjat minn sena, mmur ġa Kalmuto fit-test, nħossija pjaċir hemmhekk sewwa. Meta qed ngħid hekk xorta dal-weekend kombinazzjoni tiegħi sqollija però bħala spectator f'waħda mill-Hill Climbs il-favoriti tiegħi, il-Koppa Nissena, Kaltanizetta. Niltaqgħu ma' xeba nies hemmhekk għandi ħbieb hemmhekk iżjed milli għandi hawn kważi u ngħidu żewġ kelmiet. Però le, bażikament jiena iżjed nitfajt fuq circuit racing illum il-ġurnata. Sewwa wisq. Mela, grazzi lilkom kollha li kontu fuq il-panel, grazzi wkoll tmur l-sponsors tagħna li huma El Catalan, Beauty Wisdom, The Barber Room u Michael's Butcher tal-Ham Room u Velocity Sports Racing. Inħeġġixkom biex issegwu s-servizzi ta' dawn is-sinjuri għaliex indirettament ukoll tkunu qegħdin tgħinu lill-Kamra Sportiva tkompli tal-ittella programmi ta' level. Infakrukom ukoll li dan il-programm minn hawn ftit ieħor ser ikun fuq il-YouTube channel tagħna għal dawk kollha illi jixtiequ ukoll jidħlu hemmhekk u ma jitilfu xejn mill-kontenut kollu li noħorġu minn ħin għal ieħor. Infakrukom dik il-fleġġa l-blu subscribe tafsuha ħalli żgur tkunu inline mal-programmi kollha illi qed ikollna. Il-programm li jmiss issa ser ikun nhar il-ħamis fit-tlieta jkollna l-video ta' introduzzjoni l-Grand tal-Azerbajġan, imma fid-9 botta u risposta jerġa' jirritorna din id-darba se nkunu qed nibdew nitkellmu fuq id-diviżjonijiet minuri fejn jidħol il-futbol lokali. Nhar il-ħamis se nkunu qegħdin niddiskutu il-POV Challenge League u il-kampjonat amatorjali wieħed. Nhar it-tnejn u mbagħad inkunu qed niddiskutu l-kampjonat amatorjali tnejn appuntu ma' logħba prinċipali minn ġewwa l-Ingilterra. Ma fuq hekk segwu dejjem il-Facebook page tagħna għal iżjed informazzjoni volli nhar it-tnejn ċertament se jkollna Roberto De Brincat li jieħu l-hot seat tal-mistieden residenti u wkoll diversi mistednin illi għadna qegħdin nikkonfermaw. Nirringrazzjaw il-klabs li diġà kkonfermaw li se jibatulna xi ħadd, il-klabs istidinna ovvjament nisperaw illi ovvjament ikun l-kooperazzjoni tal-klabs il għaliex mingħajrhom ma nkunux nistgħu intellaw dawn il-programmi. Jiena mill-bqija issa naħseb li nista' naqaf hawnhekk. Grazzi lilkom li segwejtuna llejla u sakemm nerġgħu niltaqgħu nhar il-ħamis. Jien Antonello Abela m'għandix xi nżid li ngħidilkom il-lejl tajjeb u ħudu ħsieb. Botta u risposta ġie mwassal lilkom grazzi għal Beauty Wisdom, El Catalan, Michael's Butcher tal-Hamrun, The Barber Room u Velocity Sports Racing.